Sal-aħħar ta' Marzu, d-Dipartiment tas-Saħħa se jkollu disponibbli total ta' 680 sodda f'każ ta' tifqija tal-coronavirus f'pajjiżna. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'waħda miswal il-ġodda li ħadet post klassi bis-swit il-Kappella tal-Isptar Mater Dei. Spjega kif se jkun hemm żieda ta' kważi 500 sodda ġdida ma' dawk li hemm diġà. Aħna preparati biex bekk ġo l-isptar sodod ġodda ħajkollna 274. Jekk tot is-sodod ġodda barra illi għandna barra l-isptar, ma' sodod ġodda illi għandna ġodda l-isptar, jfisser illi għandna 487 kważi 500 sodda ġdida illi nkunu nistgħu nużaw jekk tinqala l-ħtieġa. Il-Ministru tas-Saħħa kompla jispjega li n-numru ta' sodod fit-taqsima tal-kura intensiva żdiedu b'80 hekk kif fl-aħħar jiem tlesta x-xogħol fuq estensjoni ta' din it-taqsima u spjega li tbattlu wkoll it-taqsimiet tal-kura intensiva tal-qalb. Qal li pajjiżna ħaseb bil-qudiem u xtara wkoll 40 ventilatur ġdid bilan li jkunu jistgħu ifornu lil din it-taqsima. F'każ ta' influss ta' pazjenti morda bil-coronavirus, l-Isptar Mater Dei lesta emerġenza ġdida fuq in-naħa ta' wara tal-isptar fejn l-Università bilan li persuni li jidħlu l-isptar għal raġunijiet mediċi oħra ma jitħaltux ma' dawk infettati bil-coronavirus li se jkunu qed jgħaddu mill-emerġenza attwali. Il-Ministru għas-Saħħa spjega wkoll li mit-tlieta li ġej se jkunu qed jiġu posposti operazzjonijiet u appuntamenti tal-outpatients li ma jkunux urġenti bilan li jkun hemm għad-dispożizzjoni ma' 60 sodda oħra. Fearn spjega li kawża ta' dan se tinħoloq lista ta' stennija li mistennija tiġi indirizzata kompletament fi żmien 6 xhur minn meta u mistenni li kollox jirritorna n-normal. Id-Deputat Prim Ministru spjega wkoll li mit-tnejn l-Isptar Boffa se jkun qiegħed ukoll għall-lest biex jilqa' pazjenti bil-coronavirus hekk kif id-Dipartiment tad-Dermatoloġija tmexxa għal bini ieħor fil-Gżira. Filwaqt li saħaq li wieħed jittama li dawn il-preparamenti jkunu saru għal xejn, ir-responsabbiltà titlob li pajjiżna jkun imħejji sew f'każ li n-numru ta' każijiet jikber sew. Chris Fearn kompla jispjega li l-għan tal-awtoritajiet tas-saħħa u li t-tifqija tal-virus tkun maqsuma fuq perjodu itwal biex is-servizzi tas-saħħa ikunu jistgħu jibqgħu jaħdmu sew u jindirizzaw l-ħtiġijiet ta' kulħadd bl-aħjar mod. Ġifieri aħna nippreferu li jekk għandna jkollna numru ta' pazjenti, dawk il-pazjenti, infirxuhom kemm nistgħu fuq medda ta' żmien biex ma jiġux kollha f'salt u allura jekk hemm volum ta' ilma li ġej fuqna, nippreferu li jkun xmara milli li jkun tsunami. Ġifieri aħna xogħolna hu li nipprevenu t-tsunami imma li konna l-xmara li nistgħu nikkontrollaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.